Il-proġett Narċis f'San Vincenz de Paul qed ikompli jieħu l-ħajja sabiex f'Mejju li ġej jidħlu fih l-ewwel għadd ta' persuni iżgħar mill-età, iżda minħabba d-diżabbiltà qed jgħixu f'San Vincenz de Paul. Il-Kap Eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul Josianne Cutajar spjegat li din ir-residenza se tkun qed tieħu post sala antika u fiha se jkunu jistgħu joqogħdu 16-il persuna. Se jkun proġett innovattiv għal Malta fejn persuni żgħar li b'xi inċidenza fil-ħajja spiċċaw f'livell ta' dipendenza għolja u li bħalissa jiġu ġo San Vinċenz biex jgħixu fis-swali tagħna ħalli jkollhom il-kura fis-swali tagħna u qed jgħixu mal-anzjani. Se jkollhom issa dar għalihom, dar magħmra bl-aħħar teknoloġija li se tgħinhom jiġu irriabilitati u kista jkun nerġgħu nibagħtuhom lura fil-komunità. Carabott li huwa wieħed mill-kordinaturi ta' dan il-proġett spjega li f'din id-dar se jkunu qed jiġu installati diversi aġġeġġi teknoloġiċi bħala Alexa li se jkunu qed jassistu lir-residenti fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Ew dawn li nsibu mainstream illum il-Virtual Intelligence System bħala Alexa u sistemi oħrajn li inti tikkomunika magħhom biex tixellek l-arja kundizzjonata, pereżempju tixel it-televizjoni, tqalleb il-channels, tixel id-dawl, allura dak li jkun ikollu iktar indipendenza fil-bżonnijiet tiegħu ta' kuljum. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Silvio Pajniż laqa' dan il-proġett u tenna l-impenn tal-Gvern fis-settur. Spjega li bħalissa l-iżgħar persuna ġewwa San Vincenz de Paul għandha 23 sena u b'dan il-proġett din mhux se tiqpa' tgħix f'sala għall-Anzjani. Ma nistax inħallat persuna ta' 85 sena ma' persuna ta' 23 sena. Bħal pereżempju ma nistax niġi aċċettatu qegħdin naħdu fuqha illi koppji li jgħixu f'residenza ma jkunux fl-istess kamra. Jien naħseb dan huwa qasam soċjali fejn nibdew naraw l-affarijiet iż-żgħar li għall-anzjani u għall-persuni b'diżabilità huma affarijiet kbar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.